Il-ġimgħa filgħodu ġie ffirmat ftehim soċjali għat 3 snin li ġejjin li permezz tiegħu il-Gvern se jagħti għajnuna finanzjarja ta' kważi 800,000 euro lil Caritas Malta. Għal dawn l-aħħar 3 snin dar Charles Micheli, iċ-ċentru ta' Caritas Malta, li jibqa' jagħti appoġġ lin-nies wara li jkunu temmew programm ta' riabilitazzjoni mill-vizzji se jibqa' joffri servizz u saħansitra jitjiebu. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega li dan il-ftehim se jkun qed jiggarantixxi l-użu ta' 9 sodod f'dar Charles Micheli fil-Mosta u aktar minn 2500 sigħa ta' terapija individwali u fi gruppi. Saħaq li permezz dan il-ftehim Caritas Malta se tkompli ssaħħaħ ix-xogħol professjonali offrut minn din id-dar li tilqa' fiha diversi persuni li jsibu appoġġ 24 siegħa kuljum biex jiġi assigurat li ma jerġgħux jaqgħu fil-vizzji. Ftehim li jkopri perjodu ta' 3 snin, ftehim mal-Caritas u fejn hawnhekk allura l-Gvern qed jintrabat li jinvesti is-somma ta' 800,000 euro f'dar li hija intenzjonata dar Charles Micheli illi hija intenzjonata għal dik li aftercare. Id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, spjega li permezz dan il-ftehim dar Charles Micheli se tibqa' tkun ta' ispirazzjoni għal min qed jiġġieled il-vizzju ta' droga. Gatt spjega li aktar minn hekk se jkompli jissaħħu l-programmi li jibqgħu jsegwu lill-klijenti ta' din id-dar. Qal li l-iskop ta' din id-dar huwa wkoll biex il-persuni li jkunu bdew ħerġin minn dipendenza fuq id-droga jibdew jintegraw lura fis-soċjetà u jgħixu ħajja iktar indipendenti sakemm iqumu kompletament fuq saqajhom. Il-klijenti li jmissu ma' id-dar prattikament għandna retention rate ta' 73%. Jiġifieri jekk waslu f'din il-fażi li jmantnu din il-ħajja mingħajr droga, hemmhekk naraw is-suċċess tagħhom meta jkollhom l-appoġġ li hemm bżonn.